Irġajt qomt fuq saqajja u komplejt ngħix ħajti. Kien b'dan il-mod li Owen Malija, żagħżugħ ta' 21 sena, affaċċja l-ħajja fl-aħħar xhur wara li inċident ta' traffiku f'Diċembru li għadda swielu siequ x-xellugija. Fid-dar tiegħu fil-Fgura Owen ħadna lura l-mument meta qam wara l-operazzjoni fejn sab lill-professur biswit is-sodda fl-Isptar Mater Dei li spjegalu li kien involut f'inċident li kawża tiegħu tilef parti minn riġlejh. Iżda żagħżugħ ma rridx jemmen. Għal-mument ma mmentux għax bajt nħossa si. Umbagħad minn taħt il-għajm bdejt ninnota li taħt il-lużari hemm forma ta' pala waħda tas-sieq. Imma xorta jisni m'hemmx. U fl-aħħar għalli ċekkja. Kollejt il-żar u nsib li vera tal-isi u ma si nsib balla faxix. Owen qallilna l-ewwel ħsibijiet li għaddew minn moħħu dak il-ħin. Titkompli tgħix. Ma tistax taqta' qalbek hu. Allura qed orrajt. Għandi xi ħaġa nieqsa imma rrid nara kif ħanġibha minn x'imkien ieħor. Wara 60 l-isptar kellu żewġ għażliet, jew illi minn Mater Dei imur San Lu għal numru ta' xhur u wara imur id-dar, jew inkella minn Mater Dei imur dirett id-dar u jattendi għal sessjonijiet ta' fiżjoterapija. Mingħajr ma ħasibha darbtejn, għażel li jmur id-dar. Ir-realtà tolqtok meta tmur id-dar, meta m'għandekx ħafna nies mdawrin miegħek, tibda tipprova tgħix il-ħajja ta' kuljum. Owen qalilna li ma kienu l-akbar sfidi li jaffaċċja fl-ewwel ġranet id-dar wara l-inċident. Dik il-ħaġa li nipprova nqum minn ġossodda u ninsa li m'għandix sieqi. Għal-bidu ma stajtx nagħmel saħħa fuq is-sieq li kienet fadalli peress li kelli l-pelvis miksur u dik il-ħaġa li kelli l-ketzer ma nistax nitqalleb sew ġossodda. Is-support kontinwu ta' dawk l-aktar qrib tiegħu għen biex ikompli jżid mal-kuraġġ ta' Sur li diġà kellu biex ikompli jgħix ħajtu. Baqa' jmur ix-xogħol kuljum, joħroġ ma' sħabu u saħansitra anki jmur il-ġim. Jekk neħxin ħafna tikber sieqi u ma nkunx nista' ndaħħal sieqi. U jekk niraqa ħafna tiġkien sieqi u ma nkunx nista' u sieqi tibda toħroġ li. Allura nirrid tinsib il-bilanċ biex innaqqas il-wejt u ma nżomm il-masil. Owen qed jitlob l-għajnuna tal-pubbliku biex jixtri microprocessor knee li avviċin ħafna tal-irkoppa naturali. Din tiswa 32,000 euro u timi tal-moviment naturali tal-bniedem. Għal dan il-għan fetaħ kont bankarju biex min irid ikun jista' jgħinu finanzjarjament. Il-flus qed niġbarhom għax nixtieq nibdel l-irkoppa, nixtieq nixtri microprocessor knee. U din tista' tgħinni fil-ħajja ta' kuljum u tieni ħajja aħjar għal qudiem. Minkejja li għadu fi fjur żożitu, Owen diġà daq l-imrar tal-ħajja u kellu dan il-messaġġ għal min għaddej minn żminijiet diffiċli. Trid tgħix, trid tipprova tagħmel minn kollox biex tqum fuq saqajk u terġa' għall-ħajja ta' kuljum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.